Is-sibt filgħodu l-Partit Laburista organizza seminar bit-tema l-edukazzjoni l-ewwel. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat li għalaq dan is-seminar tkellem f'dettall dwar dik li l-Partit Laburista jemmen li għandha tkun it-triq il quddiem fil-qasam tal-edukazzjoni, it-taħriġ u x-xogħol. Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed jagħti garanzija lil kull żagħżugħa u żagħżugħ f'pajjiżna li wara l-età ta' 16-il sena jkun fit-tagħlim, fit-taħriġ jew fix-xogħol. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista irid jara aktar żgħażagħ jibqgħu jistudjaw wara 16-il sena mingħajr kompromessi mal-kwalità tat-tagħlim. Għal dawk iż-żgħażagħ li jażlu li ma jkomplux jistudjaw, il-Partit Laburista irid jara li jkun hawn xogħol aħjar u li jagħtihom il-possibilità li jimxu quddiem. L-żgħażagħ li ma jibqgħux fit-tagħlim u ma jkollhomx impjieg għal 6 xhur wara li jtemmu l-edukazzjoni obbligatorja, gvern ġdid fi sħubija mal-privat joffrilhom taħriġ maħsub biex jgħinhom isibu xogħol jew ifittxu aktar tagħlim. Il-mexxej Laburista għamel enfasi partikolari fuq Għawdex fejn qal li l-problema tax-xogħol qed tinħass b'urġenza akbar minn Malta. Joseph Muscat semma kif il-proposta imresqa minnu diġà titħaddem suċċess fl-Awstrija u l-Finlandja u qed tissemma wkoll fuq livell Ewropew fosthom il-Partit tas-Soċjalisti Ewropej. Pajjiżna iżda m'għandux jistenna li jkun ordnat idaħħal dan il-proġett progressiv, iżda għandu jdaħlu minn rajħ biex juri li jinsab mill-ġdid fuq quddiem fl-Ewropa. Ser nuru li f'dan il-pajjiż kapaċi mmexxu u mhux nitmexxew għal Joseph Muscat. Din il-garanzija għaż-żgħażagħ ser tkun essenzjali fl-istrateġija ta' gvern ġdid kontra l-faqar, kontra l-prekarjat, kontra l-qatt u favur l-edukazzjoni, favur aktar nisa fis-suq tax-xogħol, favur kwalità ta' ħajja aħjar u favur il-familja. U konvint li permezz ta' din il-proposta u oħrajn li se nkun qed irresqu fil-manifest elettorali ta' dan il-moviment se nkun qegħdin nagħtu roadmap biex l-ekonomija ta' Malta u Għawdex tagħna terġa' tqum fuq saqajja u fejn kulħadd ikollu sem.